Il-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċin jesprimu fiduċja fil-qrati bħala l-post fejn jistgħu jirrikorru jekk id-drittijiet tagħhom ma jkunux qed jiġu rispettati. Minkejja dan maġġoranza daqstant qawwija wkoll jemmnu li l-proċeduri qed jieħdu wisq żmien huma pjuttost maqsumin dwar l-indipendenza tal-ġudikatura. Dan jirriżulta mill-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometru li tratta s-saltna ta' dritt u l-fiduċja tal-popli Ewropew fil-qrati, fil-politiċi u fil-medja. 85% tal-Maltin jemmnu li l-qrati huma l-aqwa post fejn jistgħu jirrikorru jekk jinkisrulhom drittijietom, 10% aktar mill-Ewropej. Is-sitwazzjoni tinqaleb ta' taħt fuq id-dewmien fejn 10% aktar Maltin mill-medja Ewropea jemmnu li l-proċeduri fil-qrati jdumu wisq. Fil-fatt kienu kważi l-parteċipanti kollha Maltin ta' dan l-istħarriġ Ewropew jew 97% li jemmnu illi l-kawżi jdumu wisq. Mistoqsin dwar kemm il-ġudikanti huma liberi minn influenzi politiċi u ekonomiċi nofs il-parteċipanti jaqblu. Min-naħa l-oħra 41% ma jaqblux u kważi wieħed minn kull 10 Maltin ma kinux jafu iwieġbu. Fuq il-politiċi u uffiċjali pubbliċi l-Maltin li pparteċipaw fl-Eurobarometru kważi 7 minn kull 10 ma jaqblux li dawn jieħdu deċiżjonijiet ħielsa minn trattamenti preferenzjali, favoritiżmu jew saħansitra donazzjonijiet tal-partit jew ħlas. Fl-Unjoni Ewropea dan il-persentaġġ huwa ta' 47% u ma' 28% dawk li pparteċipaw li jemmnu li l-politiċi u uffiċjali pubbliċi huma investigati jew inkella jingħataw pina xierqa jekk ħatja, 67% ma jemmnux li dan huwa l-każ. Min-naħa l-oħra b'medja ta' 71% huma ħafna aktar l-Ewropej li jemmnu li l-politiċi jew uffiċjali pubbliċi li jfasslu liġijiet għandhom konflitt ta' interess jew ma jirrispettawx l-etika. Dan jinżel għal 64% fost il-Maltin. Dwar il-medja maġġoranza ta' kważi 6 minn kull 10 Maltin jemmnu li l-libertà ta' ġurnalist li jkritika lil politiku jew żdiedet jew inkella baqgħet kif kienet viċin ħafna tal-medja Ewropea. Dan fil-waqt li kważi 3/4 tal-Maltin jemmnu li d-diversità ta' medja f'Malta li twassal għal aktar informazzjoni u opinjonijiet differenti baqgħet l-istess jew tiebet. U finalment maġġoranza ta' 61% jemmnu li l-libertà ta' għaqdiet NGOs u s-soċjetà ċivili li kritikaw lil gvern mingħajr riperkussjonijiet tiebet jew baqgħet l-istess. Dan fil-waqt li 34% jemmnu li ħżienet.